Id-Dipartimenti tal-Kardjoloġija u tad-Dijabete fl-Isptar Mater Dei dikjarati ċentri ta' eċċellenza. Id-Dipartiment tal-Kardjoloġija ġie rikonoxxut għat-teknoloġija b'apparat partikolari li jħaddem, magħruf bħala Ventricular Assist Device. Ir-rikonoxximent ingħata minn kumpanija Olandiża, il-Palskas, magħrufa mad-dinja fit-teknoloġija kardiovaskulari. Il-kardjologu Robert Xwierab qal li dan ir-rikonoxximent huwa xhieda tal-impenn tad-Dipartiment biex javvanza l-innovazzjoni medika u jtejjeb il-kura tal-pazjent. Bis-saħħa ta' l-apparat stajna nagħmlu każijiet li kieku ma jistgħux isiru u tant kienu komplessi li aħna morna u rejna x'għamilna f'ċentri barra minn Malta u tkellimna f'konferenzi kbar kemm f'San Francisco, kemm f'Boston, kemm f'Amsterdam u kif ukoll fl-Ingilterra. Id-Dipartiment tad-Dijabete fih dan id-Dipartiment tal-Mediċina Interna ġie wkoll rikonoxxut mill-Federazzjoni Internazzjonali tad-Dijabete. Il-Professur Stephen Fava qal li dan ir-rikonoxximent jagħmel unur lid-Dipartiment. Dan huwa riżultat ta' xogħol nies li jaħdmu fil-Diabetes Clinic, inkluż tobba u healthcare branch oħra, nurses, dietitians, podologists. U għandna riżultati tajbin ħafna u għandna riċerka importanti ħafna għaddejja li tavvanza l-arfien fuq id-diabete. Fi żjara li żewġ dipartimenti il-Ministru tas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġew Etienne Bela awgura lilhom u dipartimenti oħra li jkomplu jipprovdu kura ta' eċċellenza qal li bl-avvanzi li qed isiru f'dawn l-oqsma dan ir-rikonoxximent se jissarraf f'ħafna ġid tal-Maltin u l-Awċin.